Davison Mikallef ta' 24 sena mill-Isla inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' possess aggravat ta' droga kokaina, eroina u tal-pjan ta' kannabis. Mikallef kien arrestat flimkien ma' żagħżugħ ta' 16-il sena wara jiem ta' osservazzjoni mill-iskwadra ta' kontra droga. Min tfittxija li saret f'residenza fl-Isla, il-pulizija sabu 37 pakkett mimlijin b'sustanzi ta' droga, kokaina u eroina u nstabet ukoll pjanta tal-kannabis. L-Ispettur Kevin Pulis fl-awla preseduta mill-Maġistrat Audrey Demicoli qal li droga ma kienitx għall-użu esklusiv tal-akkużat u bl-ammont li nstab kien kapaċi jissupplixxi lil persuni kollha li jagħmlu użu mid-droga f'raħal żgħir. L-avukati tad-difiża Franco De Bono u Janika Buġejja talbu għal ħelsien mill-arrest u argumentaw li dan il-każ mhuwiex daqstant gravi meta mqabbel ma' każijiet oħra u li l-imputat ikkopera sew mal-pulizija. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal din it-talba u qalet li qed iridu jixhdu xhieda pajżana. Fiżikament aġitat fl-awla tal-qorti Mikallef ma natax il-ħelsien mill-arrest. Intant fuq iż-żagħżugħ ta' 16-il sena l-pulizija sabu pakkett suspettat ħaxixa tal-kannabis u mistenni jitrassaq quddiem Tribunal ta' Ġustizzja aktar il-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.